F'rapport ta' 31 paġna preżentat l-awtoritajiet fil-Latvja, il-familja Caruana Galizia tinsisti li hemm rabta bejn il-qtil tal-avukat fil-Latvja u l-qtil tal-ġurnalista Maltija, dan għaliex it-tnejn li huma kienu qed jaħdmu biex jinkixfu l-allegazzjonijiet serji ta' ħasil ta' flus, kemm fil-konfront tal-Bank Pilatus f'Malta kif ukoll il-konfront tal-Bank ABLV fil-Latvja. Il-ġurnal Times of Malta jgħid li dan ir-rapport li fih dawn l-akkużi serji ġi preżentat l-uffiċċju li jaħdem kontra l-ħasil tal-flus fil-Latvja. Il-familja ta' Defni Caruana Galizia spiegat li l-bank ABLV bħal Pilatus kien joffri servizzi l-numru ta' PEPs f'Malta u l-Azerbajġan. Fir-rapport jissemma l-avukat mill-Latvja Martins Bunkus li stinka mhux ftit biex jiġġieled il-ħasil tal-flus u ġie maqtul is-seba' xhur biss wara l-omiċidju ta' Defni Caruana Galizia. Il-familja twissu wkoll li jaf ikun tard wisq meta nisimgħu lil xi ħadd ieħor ikun inqatel minħabba dan in-netwerk kriminali u appellaw mill-ġdid biex issir ġustizzja. Tmien xhur ilu l-kap tal-Partit Nazzjonista Idren Delija saħaq illi huwa ċar li l-gvern ma wettaqx dmiru sewwa li qabel il-qtil biex jipprevenih u lanqas wara biex jinvestigah sewwa u jsib minn qabbad dan il-qtil. Għaldaqstant l-Oppożizzjoni sejħed sabiex il-Gvern iwaqqaf kummissjoni speċjali awtonoma u indipendenti dwar dan il-qtil li ma kummissjoni tkun tgawdi fiduċja wiesa fil-pajjiż proposta li l-Gvern baqa' jinjora.